Mela, signori, ne ringraziamo per la gentile conferenza stampa. Legittimo se ha visto la Cina nella alta all'esecutivo di se ha un'agenda specifica. E ti chiedo Hamis decisioni. La tua decisione riguarda l'ITRA, l'onorevole Franco De Bono, bat il presidente dell'esecutivo, di Tarzan Tilo, li via Talab, li uiamo presentazioni, duare il casti o fil confronta decisioni dell'esecutivo che ha a riguardo al condanna del tre deputati li fil gemata a bel che non votau ma l'opposizione. Dwardin l-esekutif il-deċida il-li fl-ewel laqa tal-esekutif formali, għetnajt formali għarraġuni jissal il-tifmuni mill-ewel, dakinar l-onorevoli De Bono jkollu l-opportunità li għamel l-argumenti tijaw u jressa il-kas tijaw. It-tieni deċizjoni titratta l-ittra li bat l-onorevoli Jeffrey Burriċin Morlando b'allegazzjonijiet fil-konfront ta' riċerka fija Karwana. Fuq din l-ittra l-eżekuttiv kellu mozzjoni ippreżentata quddiemu preparata mill-amministrattiv tal-partit li ltaqa' iktar kmieni wara nofsinhar. L-amministrattiv tal-partit flaqa l-inżamm iddeċida b'mod unanimu dwar proċedura li għandha tintuża mill-eżekuttiv biex jinstema' il-każ tal-allegazzjonijiet kollha li hemm mamulla fil-litra ta' l-onorevoli Burriċin Morlando. U allura l-eżekuttiv fit-tielet deċiżjoni li ħadd approva l-proposta tal-amministrattiv, approva l-proċedura kollha li sa tintuża, inkluż skadenzi ta' meta jridu jiġu sottomessi l-listi ta' xhieda, l-opportunità biex jissu riċerka fija Karwana ikun jista u stess jirrispondi għall-allegazzjonijiet u jippreżenta l-lista tal-xhieda tiegħu b'dati speċifiċi. L-iktar importanti daħna dan għas-sazzani pubblika u kollox ta' jkollkom id-dettalji kollha. L-iktar importanti hija li nhar il-tlieta 17 ta' Lulju l-eżekuttiv sa jagħmel seduta speċjali li fiha jibda jinstema' l-każ u jingħad. Tittieħed deċiżjoni nhar it-tlieta li ġejjin. Għalhekk spjegajt li nhar it-tlieta li ġejjin sa jinstema' l-każ u mbagħad f'seduta ta' wara tal-eżekuttiv ikun hemm il-każ tal-ittra ta' Franco De Bono. Ir-raba' deċiżjoni wkoll frott ta' laqgħa tal-amministrattiv tal-kmini kienet l-amministrattiv resta proposta unanima fil-konfront magħmula fil-konfront ta' tliet deputati illi matul din il-leġislatura f'okkażjonijiet differenti għażlu min jeddol li ma jsegwux id-direzzjoni tal-wieb tal-gvern. U tal-erba' snin u nofs allura jew astjenew fuq voti differenti ta' importanza differenti matul din il-leġislatura jew saħan sitra ivvutaw ma l-oppożizzjoni f'żewġ okkażjonijiet. Ir-rakkomandazzjoni tal-amministrattiv meħuda unanimament fl-amministrattiv kienet li daw it-tliet deputati ma jitħallewx jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali li ġejja. U allura l-isem tagħhom ma jitressaqx għall-approvazzjoni u ma jiġux approvati. Id-deċiżjoni unanima tal-amministrattiv ġiet ikkonfermata fl-eżekuttiv ukoll. Vot fil-miftuħ illi approva din il-rakkomandazzjoni, din il-mozzjoni tal-amministrattiv. Mbagħad l-aħħar deċiżjoni kienet li l-amministrattiv ressa l-eżekuttiv lista ta' 60 kandidat għall-elezzjoni ġenerali li ġejja. Il-lista ta' 60 kandidat tinkludi 50 kandidati li diġà kienu kandidati tal-Partit Nazzjonalista u 10 kandidati ġodda. L-10 kandidati ġodda jinkludu l-professur Albert Fenek, l-sur Gejdu Vella, jinkludu l-tabib Mario Rizzonaudi,
Lillan Van Borg, Claudio Grek, il-Notar Ian Spiteri, il-Sur Manuel Delija, il-Sur Markentini Sambut, il-Sur Ryan Kallus u Dottoressa Teris Kakija Komodini. Il-lista l-oħra sħiħa san kunu qed nagħmlu lkom ukoll sa jkollkom il-lista kollha tal-60 isem illi aħna approvajna. Irid nispjega li din mhijiex lista finali. Għadna qegħdin f'komunikazzjoni ma' numru ta' persuni oħrajn, individwi oħrajn, u nittamaw illi fil-ġimgħat li ġejjin l-eżerċizzju ta' identifikar ta' kandidati ġodda jitkompla nkunu nistgħu f'okkażjoni oħra nresku lista oħra ta' ismijiet li wkoll meta jasal il-mument noħorġu mal-pubbliku. Imma importanti li għamilna dan l-ewwel pass li huwa proċess normali ħalli ma nitilqux niġru b'ħafna teoriji, huwa proċess normali, aħna qegħdin fl-aħħar sena ta' din il-leġislatura, huwa normali li l-partiti politiċi jibdew jippreparaw irwiehom għall-elezzjoni ġenerali li f'terminu normali jittieħed f'nofs is-sena d-dieħla massimu u allura l-Partit Nazzjonalista l-iktar mod solidu tiegħu jingħad jimxi fil-proċess li wieħed irid jistenna ħalli jkollna l-lista tal-kandidati.